Dan il-programm ġejmi ġib lilkom minn Micabliss Persians u Pet Nutrition Limited, blajnuna ta' Smart City Malta. Sezzjoni fil-programm tagħna dedikata n-nutrizzjoni tal-annimali. Huwa importanti li wieħed meta jkun se jġib pet ġewwa d-dar tiegħu jagħmel ir-riċerka tiegħu hija importanti ħafna, però wkoll meta mbagħad dan il-pet jiġi fid-dar tagħna importanti li nagħtuh l-aħjar nutrizzjoni. Għaliex? Għaliex ħalli jikber iktar f'saħħtu u ovvjament dejjem ma nkollniex il-bżonn li nersu iktar lejn il-veterinarju. Ovvjament qed tagħmel dawk iċ-check-ups regolari, però għandna nagħtuh l-aħjar nutrizzjoni ħalli jkollu l-aħjar saħħa. Hawnhekk għandi miegħi lil Matthew Wismayer li huwa wiċċ sinonimu issa dwar in-nutrizzjoni tal-annimali. Grazzi Matthew li qed hawnhekk magħna, kif intilu? Tajjeb ħafna nirringrazzjak lilek u t-telespettaturi kollha li dejjem jogħġobhom jaraw dal-programm tagħna x'hekk ġew. Tajjeb ħafna, eżattament. Klip uqtates, nsibu ħafna klip uqtates bħala pets ġewwa d-djar tagħna Maltin u Għawċin, tajjeb. X'inhu l-karatteristiċi differenti tal-klip uqtates, hawn min jippreferi l-klip, hawn min jippreferi l-qtates, hawn min jippreferi t-nejn, jiġifieri fid-dar hawn min għandu pets klip kif ukoll qtates, tajjeb. X'inhu l-karatteristiċi differenti ta' dawn it-tnejn? Tajjeb ġew, xtaqt niddedika daqsxejn ukoll programm fuq dal-aspett għaliex ħafna nis qabel ma jdaħlu għattus jew kelpi dar jew jażlu nimu il-pet preferit tagħhom, tajjeb ikunu jafu daqsxejn karakteristiċi li huma differenti. Għaliex il-qtates u l-klieb sew jekk tiġi għall-behavior kif jiġibu ruhom u sew anatomija u sew ukoll kif jaġixxu ruhom fid-dar huwa daqsxejn kemm xejn differenti. Għalhekk dal-programm ħalli ddedikaw biex nagħtu daqsxejn tagħlim tal-differenzi li hemm bejn kelb u qattus. Nibda bl-ewwel waħda. Klieb bażikament xi ħaġa tajjeb tal-klieb li jitgħallmu malajr. Ġifieri klieb m'għandhomx il-commands, pereżempju l-basic commands ta' sit, ta' kam, huma affarijiet li malajr tgħallimhom, ġifieri hekk xi ħadd forsi jrid iħobb għall-interaction, iħobb jrid idaħħal b'kelb. Diħa tkun vantaġġ li wieħed forsi jażel kelb jew jażel it-tnejn, ta' ma ħafna drabi dik hija xi ħaġa karatteristika sabiħa tan-nies li jdaħlu klieb. Il-qtates minn dak ma tantx jirrispondu għad-direttivi daqshekk malajr. Ġifieri dik hija xi ħaġa tajjeb li nsemmuha. Min-naħa l-oħra mbagħad plus qtates biex nagħmlu waħda qtates, meta aħna nġibuhom id-dar. Infatti il-housebreaking hija dak il-moment meta indaħlu kelb papi jew ġeru jew indaħlu ferħ ta' qattus. Ġeneralment ferħ ta' qattus mill-ewwel jobdi, pereżempju jekk ħaġib il-litter tray, mill-ewwel ħajjinduna li l-litter tray qiegħed hemm biex jagħmel il-bżonnijiet tiegħu. Min-naħa l-oħra ġeru mhux daqshekk dejjem jirrispondu daqshekk malajr. Trid bagħti, ġifieri hawn ħafna nies li jgorru għax pereżempju il-ġeru tiegħu iħammeġ ħafna fid-dar sakemm jitgħallem. U għalhekk huwa tajjeb ukoll li jista' jkun tajjeb li grazzi għall-behaviourists illi hum jeżistu nies professjonali jistgħu jgħinuhom biex jedukawhom malajr u jibdew jitgħallmu. Ġifieri minn dak l-aspett li forsi inti biex iddaħħal pet id-dar biex jintegra malajr, hemmhekk il-qattus jew il-ġeru il-ferħ tal-qattus hemmhekk jerbaħ. Xi ħaġa oħra interessanti hija wkoll kif l-interaction, kif il-kelb jew il-qattus jaġixxi. Il-kelb b'natura huwa social being, ġifieri jħobb ħafna l-interaction, ġifieri jħobb l-ambjent tal-packs. Infatti il-kelb minn l-antena dejjem kien ġo pack, ġifieri kien ma jsib ruħu ma' klieb oħrajn.
il-wolfs, per eżempju, qatt ma kien ikun waħdu, dejjem ikunu pack of wolves. Allura hemm dik il- kif taqbatajt, ix-xewqa dejjem li kelb ikun fejn ikun għalhekk iħobb ħafna nsidu, għaliex hemm ħafna interaction. Min-naħa l-oħra nafu li qtates huma dejjem in isolation, iħobbu jkunu solitary kemm jista' jkun, ġifieri jekk titfaħħhom ġo post wara li jieklu ġeneralment mhux bil-fors jiġu jilabu miegħek il-moment li jiġu inkunu inklinati biex jiġu ħdejk huwa ġeneralment fi żmien tal-ikel, fil-ħin tal-ikel. Fil-ħin tal-ikel meta l-ħin jew pereżempju ġejt mid-dar, ġeneralment tista' ssibhom kienu riqdin jibqgħu lek riqdin. Skont, mhux kull qattus jerġixxi l-istess, però klieb ġeneralment il-fatt ta' interaction hija żepp saħħitha. Tista' tip ta' karattru, huwa tip ta' behavior. Juruk affazzjonament biex ngħidu hekk ta' ġifieri. Imma huma xi ftit naħseb kif qed inti ħobbu naqa' solitudni, ħobbi jmorru iktar waħidhom għalihom jiġu ħdejk iktar indipendenti. Imma bad issib nies li jogħġbhom iktar tagħtess mill-klieb u viċi versa. Ċertament, ċertament, u kif qed insemmi hemm vantaġġi u żvantaġġi wkoll. F'kollox u kif bħal kollox. Ġifieri kull pet, kull annimal għandu tajjeb. Għandu aspetti pozittivi. Li joġbu forsi sit, sidin li għaliex għandhom idaħlu l-klieb. Ħafna drabi is-sidin li jħobbu l-klieb ma jħobbux il-qtates, dija xi ħaġa interessanti ħafna, però ftitu ma' nies li għandhom klieb fuq qtates, sidin, ġeneralment issib jew sidin tal-klieb u jgħidu lek għaxi ma tantx ta' nippreferi l-klieb u ssib bil-kontra mbagħad viċa versa, issib sidin tal-qtates li jgħidu lek jiena qtates inħobb, jien nippreferi qtates mill-klieb. I kif tidra, ġifieri hija xi ħaġa mhux kif tidra miss kif hija tip ta' gosti, però huwa importanti tajjeb li nsemmu dawn il-karatteristiċi għaliex forsi karattru jekk inti tkun karattru li tħobb ċertu patterns ta' behavior qed tisma' dawn l-affarijiet forsi ma m'għandux pezz id-dar, daw jistgħu ovvjament jagħtu iżjed inklinazzjoni x'għandhom jieħdu jekk daħlu l-pet id-dar jew daħlu l-kelb jew daħlu l-qattus. Mill-aspett tal-anatomija anki huma differenti, pereżempju klieb għandhom iżjed snin mill-qtates, klieb għandhom 42 sinna, mentri qtates għandhom 30 sinna, dija xi ħaġa interessanti ħafna. Anki d-dwiefer pereżempju, id-dwiefer il-qtates iżommuhom ritrattabbli bej id-dwiefer, mbagħad joħorġuhom meta hemm bżonn, ġifieri jkunu jaqtgħu dejjem ħafna iżjed, mentri l-klieb il-dwiefer tagħhom dejjem qegħdin moħruġa l barra. U ovvjament iżjed hemm ċans li jiġu ċatti u ovvjament għax qed jużawhom minn kollu. Ġifieri dak dawn huma ftit minn spunti nistgħu nagħmlu programm sħiħ fuq l-anatomija, ma dawn huma xi elementi differenti. Ġifieri il-qtates iżjed għandhom ċans jigirfu u dejjem puntati id-dwifer tagħhom, mentri il-kelb ġeneralment il-fatt li dejjem qegħdin moħruġa l barra u qed jagħmel dejjem pressure fuq l-art ma jkunux jaqtaw daqsil puntati daqs tal-klieb. Xi ħaġa interessanti wkoll hija l-fatt kif jaġixxu qtates, pereżempju qtates jaqbżu jitelgħu ma' kullum kien, naħseb taf skur għalhekk iħobbu il-katriż tagħhom u anki huma biex pereżempju jġibu l-ikel tagħhom anki il-mod kif jaqbdu l-prej tagħhom fin-natura. Allura huma jħobbu jkunu anki f'post oli kieku qegħdin fin-natura biex jistgħu jaraw, biex jistgħu josservaw. U il-klieb huma daqsxejn differenti. Il-klieb huma earthbound, ġifieri ma jaqbżux jekk ikun ġifieri skont razza ta' kelb, ta' ġifieri imma il-klieb ġeneralment huma daqsxejn differenti kif jaġixxu. U anki kif jaqbdu l-predituturi tagħhom. Ġifieri dija xi ħaġa anki mill-atteġġamenti kif wieħed bejn il-qtates u l-klieb. Xi ħaġa interessanti ħafna wkoll hija il-fatt bejn il-klieb. Il-klieb huma konsidrati bħala carnivores, scavengers, jiġifieri jistgħu jgħixu litteralment fuq jekk ma jsibux biżejjed laħam, jistgħu faċilment jisibu xi tip ta' pjanti, affarijiet veġitali biex huma jinexxielhom jgħixu. Mentri l-qtates kif nafu huma strict carnivores, jiġifieri huma għandhom bżonn ċertu laħam
u jekk ma jsibux dak il-laħam, mux ħajjiklu ġeneralment affarijiet oħrajn, ma jiklux il-ħaxix. Ġifieri dik hija karattrista daqsxejn differenti bejn il-kelb u l-qatus. Il-qatus ma jistax jgħix bil-affarijiet dejjem nsemmu affarijiet li huma vegetali. Ma jistax jgħix u jekk m'għandhomx il-laħam. Il-laħam huwa sors importanti ħafna biex wieħed jiġi identifikat. Jiġifieri min għandu il-klieb u l-qatus ma jistax jagħti l-istess ikel lit-tnejn il-kelb u l-qattus, jiġifieri qed jagħhom ikel differenti hux hekk. Dak huwa fatt huwa importanti ħafna ġew għaliex id-dieti tagħhom dik hija karattristika differenti. Il-qatus ix-xaħmijiet pereżempju ma tantx għandhom il-kapaċità biex ikissru biex jilqelbu mill-ewwel f'enerġija, mentri il-kelb speċjalment il-frittatis, mentri il-kelb għandhom tliet sorsi ta' enerġija li ġejjin mill-karboidrati, proteini u anki x-xaħmijiet, huma kapaċi malajr ibidluhom f'sorsi ta' enerġija. Ġifieri għalhekk huwa importanti li wieħed jifhem ukoll l-anatomija tagħhom kif taħdem is-sistema tagħhom għaliex. Ħafna drabi l-iżball li jagħmlu s-sidin tal-pezz jaħsbu li t-tatess u l-klieb huma l-istess u jridu dieti differenti, hija xi ħaġa importanti ħafna u kemm il-darba niltaqa' ma' konsumaturi u s-sidin tal-pezz lajdu li imma jiena Matthew intih l-istess ikel t-tatess u għandi qattus u kelb id-dar u jieħdu mill-istess ikel. Dak huwa ħażin ħafna, speċjalment tal-qtates. Il-qtates iridu iżjed dieti li huma meat-based, ġifieri fihom iżjed livelli għolin, iżjed ta' proteini, anki ta' ċertu xaħmijiet. Ġifieri kelb jista' jieħu ftit jekk inti ta' darba minn sa jiġri xejn, imma ma tistax inti tapplika l-istess tip ta' ikel li jiġu b'formuli totalment differenti bejn qtates u l-klieb u tipprova dejjem tgħixhom fuq l-istess dieta. Għaliex ħajkollok problemi ta' malnutrizzjoni li hija xi ħaġa importanti ħafna. Insemmi aspett interessanti ħafna wkoll ġew hija id-differenza bejn il-kelb u qattus. Kelb huwa long distance runner, he's not a sprinter. Ġifieri il-kelb meta jaqbad jew il-prej tiegħu jew il-priża tiegħu, bażikament jista' jiġri għal żmien twil bħala stamina, m'għandux dak l-isprint, imma għandu stamina ħafna iżjed. Karakteristika tal-qattus hija kemm xejn differenti. L-qattus li jagħmel ġeneralment ikun qed jistenna l-prej tiegħu, jistudjah, anke jekk tidhuna xi kultant il-qattus meta tkun qed tilab miegħu, ikun qiegħed attent ħafna tipo bħal kif jagħmlu t-tiri u l-iljuni, l-istess ħaġa, fatti hu ġej it's a cat prey u xejn. Firi huwa ġej minn hemmhekk. Huwa l-istess għax huwa sprinter, però mbagħad m'għandu stamina ma jistax jitlaq jiġri sprint għal żmien twil. Il-kelb tista' iżommu ġifieri fuq ġiri, pereżempju, għalhekk pereżempju l-klieb tal-kaċċa, l-greyhounds u hekk, għal volja jiġru, però jkollhom stamina ħafna iżjed mill-qtates. Il-qtates hija ħafna aqsar, allura qed jistudja l-predatur tiegħu u fiħin qasir ħafna irid juża l-abilità kollu tiegħu u l-aġilità kollha tiegħu biex ikun jista' jaqbad il-prej tiegħu u xek. Tajjeb, forsi domanda li tal-espertaturi jibdew jinkwetaw xi ftit meta jkollhom il-kelb tagħhom qed jeħxin xi ftit iżejjed. Tajjeb. Jiġifieri wieħed x'jista' jagħmel biex ma jsirx dan, jiġifieri aħjar wieħed juża l-prekawzjoni mhux imbagħad il-kelb jeħxin u mbagħad irid naraw x'ħanagħmlu wara. Ekku ġew. Mela ġew, bażikament dik hija mistoqsija importanti u dejjem niddedika ftit ħin għaliha dil-mistoqsija għaliex sfortunatament mhux Malta biss, imma kważi fil-kull post fej għaw il-klieb u anke qtates ħafna inqas għax m'għandhomx problema kbira ta' obesità, x'il-qattus huwa iżjed aġajl, iżjed jiċċaqla, però il-klieb il-fatt li d-dieti tagħhom huma iżjed mitfuwajn fuq karboidrati iżjed għandhom tendenza li jeħxinu. Bażikament klieb li jkunu overweight għandhom ċansijiet li jkollhom problema ta' diabete, problemi tal-qalb, jista' jkollhom ukoll ħafna strain fuq il-joints tagħhom li ovvjament mbagħad anke fuq id-dar tagħhom, dirajn tagħhom li mbagħad jista' it leads to arthritis, ġifieri jibqa' jkollhom tip tal-artrite.
ġiviri tajjeb inkunu dejjem għandna dejjem li monitorjawhom. U meta aħna xi ħaġa importanti ħafna meta jkollok kelb li huwa daqsxejn overweight, ma tistax tippretendi li f'ġimgħa dal-kelb minnoħxhom ħaġġi burqiq. Dak huwa l-ikbar żball li tista' tagħmel, titkun gradwali ħafna. Ġeneralment kelb irid jonqos biex ikun dejjem fi stat fiżiku tajjeb bej 1-2% of the body weight tiegħu. Ġifieri ma jistax inti tippretendi li f'ġimgħa tneqqaslu 5%, 10% tal-body weight, dik hija xi ħaġa ħażina ħafna. Ġifieri hemm proċeduri, hemm 10 proċeduri kif wieħed għandu jagħmel, ħansemmuhom, però hija xi ħaġa li trid tkun gradwali. L-ewwel ħaġa li jagħmlu s-soltu li jagħmlu test tal-kustilji, il-kustilji jgħidulu rib test. Bir-rib test jekk ir-ribs huma mikxufin u qegħdin ovvjament jistgħu litteralment tista' tara l-gaġġa kollha tal-kustilji, dik ġeneralment fisser li l-kelb huwa underweight. Min-naħa l-oħra, jekk huwa kollu ma tistax laqqas tmiss meta tippruva tmisshom ma tħossomx il-kustilji u litteralment huwa kollha mogħtijin huma mogħtijin anke biex xaħam litteralment tal-kelb għax ma tantx jinħassu, dak ġeneralment ikun hemmhekk ikun overweight il-kelb. Għaliex għandu jagħmel bniedem meta ovvjament ksit tal-pet? L-ewwel ħaġa jrid jiżen il-pet tiegħu. Għax inti kull kelb mar-razza meta wieħed imur għand il-veterinarju ikun jaf eżatt kemm għandu jiżen kelb għal żmien li għandu. Ovvjament il-veterinarju jistaqsi ħafna domandi u jiċċekja kux neutered, x'tip ta' razza hu, kemm għandu żmien, ġifieri dawk kollha jiddeterminaw il-kelb x'tip ta' piss għandu jkollu. Min hemmhekk ġeneralment li jagħmel il-veterinarju jisaqsi s-sit u jtih meal plan. Ġifieri meal plan fisser jagħmlu programm nutrizzjonali ta' xiex għandu kif kemm għandu jagħti jikel il-kelb tiegħu. Ġifieri kemm irid itih, jekk irid ixtieq darbtej kuljum, x'tip ta' ikel għandu jtih, kemm għandu jtih u x'kwantitajiet għandu jtih. Min hemmhekk huwa importanti ħafna imbagħad li s-sit ukoll kif ukoll il-veterinarju meta jmur jtihomlu ikollu wkoll dawk id-daily records ta' kemm tal-weight tiegħu x'qed jiekol, kemm qed jiekol u fl-istess ħin kemm qed jagħmel ammont ta' eżerċizzju. Għaliex ovvjament klieb bħal nies l-istess bħal nies għandhom bżonn l-eżerċizzju. Ġifieri l-ikel huwa importanti jekk jiġi ovvjament in combination ma' l-eżerċizzju. Ma jistax ikollok kelb li dejjem jiqed u inti dejjem timmonitorja lu biss l-ikel. L-ikel skont kemm ittieħ ikel ukoll huwa relatat ma' l-eżerċizzju li ttieħ. Ġifieri dik hija xi ħaġa importanti ħafna li ċertu nies forsi ma jagħtux daqshekk importanza lejha. Xi ħaġa oħra importanti wkoll hija treats. Aw ħafna treats li sfortunatament ħanitkellmu fuqhom fil-programmi li ġejjin li jtellgħu il-kaloriji. U tajjeb ukoll veterinarji ġeneralment hemm ċertu xejjex li huma carbohydrates imma huma healthy carbohydrates li jgħinu ovvjament li ma jtellgħux ħafna kaloriji. X'ħafna drabi calorie treats li mhumiex tajbin għandhom dak ngħidulhom empty calories li tellgħu ħafna kaloriji imma mbagħad fl-istess ħin m'għandhomx elementi ta' nutrijenti, valur ta' nutrijenti tajbin. Ġifieri tkun qed tiekol għal xejn. Allura xi kultant kien nagħtu daqsxejn f'xejjex flok treats tagħmel tajjeb jeżistu hemm it-tuffieħ, hemm il-brokkoli, hemm ukoll il-tzunnerija. Ġifieri jeżistu ħafna affarijiet li nistgħu nsemmuhom fil-programmi oħrajn li bniedem jista' jagħti flok pereżempju ċertu treats li mhumiex saħħithom. Hemm varjazzjoni wkoll ta' ħaġa xi qed jista' jingħata. Ġifieri importanti li mhux treats biss nagħtu treats imma nagħtu mit-tnejn biex ngħidu hekk hemm ħaxix tajjeb u frott kif ukoll treats. Ekku ġew treats qatt m'għandhom jaqbżu iżjed minn 5% maximum, anke jekk kelb ikun qed jagħmel ħafna eżerċizzju, 5% tal-intake ta' kuljum. Ġifieri jekk bniedem sit, jew it-tfal, jew ħajatu ħafna tablescraps f'dalit tal-ikel, jew ħajatu treats, hemmhekk imbagħad ħajkollok tendenza li bil-mod il-mod il-kelb ħajibda jeħxirlek. L-eżerċizzju huwa importanti ħafna, u mbagħad biex nagħlaq fuq l-aħħar spunt huwa li dejjem għandna nimmonitorjaw il-kelb. Darba fil-ġimgħa kemm jista' jkun, jew darba kull ġimgħa tgħid lieta, jekk bniedem irid ikollok il-kelb dejjem eżatt, dejjem trid tiżen il-kelb u dejjem trid tuħu r-records kollha. Jekk inti timxi b'daw il-proċeduri, ovvjament tagħmel il-visti tiegħek dejjem għand il-veterinarju
ċertament il-kelb tiegħek dejjem ikun fi stat fiżiku u mentali tajjeb. Tajjeb, ħafna grazzi, ovvjament dan huwa proċess kif qed tgħid tajjeb inti, però jekk wieħed iżomma dan il-proċess imbagħad ħajasal għar-riżultat mixtieq. Grazzi ħafna Matthew, interessanti. Grazzi għalikom u tal-spettaturi. Tajjeb, ħafna grazzi tistgħu wkoll jekk tixtiequ tagħmlu xi domandi lil Matthew tistgħu tagħmlu dan permezz tal-Facebook page Madagascar id-Dinja tal-Annimali, tistgħu titlu hemmhekk tagħmlu domandi tagħkom kif ukoll suġġerimenti minnaħa tagħkom ukoll nixtiequlkom li tagħmlu lna wkoll like. Minn hawnhekk jiena se ngħaddi minnu fih għas-sezzjoni li jmiss.